Judith Bakux ta' 29 sena mill-Belt Valletta nżammet arrestata wara li tresqet il-qorti akkużata li nstab fuqha ammont aggravat ta' droga kokaina u dik kannabis. Il-każ seħħi tlieta meta l-pulizija sabet blokka allegatament kokaina fuq il-gwarderoba fejn l-akkużata qalet li kienet għall-użu tagħha biex tirilassa. Hija wieġbet mhux ħatja iżda ma talbitx għal ħelsien mill-arrest. Għall-istess akkużi deru kon Libjan ta' 30 sena mill-Belt Valletta. Quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Natasha Galja Xiberas ħareġ kif iż-żewġ akkużati għandhom fedina penali imċabsa anke fuq każijiet oħra ta' droga. Il-Libjan ukoll wieġeb mhux ħati u nżamm arrestat. Żewġ żgħażagħ ta' 21 sena minn Ħallija u l-ieħor ta' 17 sena ingħataw il-libertà proviżorja wara li ġew akkużati b'serq aggravat minn karavan fil-limiti tal-aħrax tal-Mellieħa. Fil-qorti ħareġ kif l-akkużati allegatament serqu aktar minn 2,000 euro fit-28 ta' Settembru li għadda. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispetturi Lajden Zamit u Stephen Galja qalu kif iż-żewġ żgħażagħ ikkoperaw mal-pulizija u li dawn ġa xelfu difrehom mal-ġustizzja aktar minn darba. Libjan ta' 29 sena ingħata l-libertà proviżorja wara li ġie akkużat li weġġa gravi żewġ persuni b'sikkina waqt argument. Huwa ġie akkużat ukoll li kienet iġorr arma f'post pubbliku mingħajr permess u li kiser il-paċi pubblika. Il-każ kien seħħ f'Awwissu li għadda fi triq Ponsombi il-Gżira. Il-Libjan ġie arrestati tlieta wara li ntlemaħ viċin l-skate park tal-Imsida. Huwa kienet jiġi mfittex wara li l-allegat vittmi ma rridux jiżvelaw l-identità ta' min allegatament attakkhom. Il-Qorti Kostituzzjonali għanqet il-kumpilazzjoni ta' ġbir ta' provi kontra Silvio Zamit fuq każ ta' kompliċità fuq tixħim ta' 60 miljun euro minn kumpanija Żvediża tat tabak. Fil-qorti l-imħallef Lawrence Mintoff qal kif id-dewmien wassal għal ksur ta' drittijiet fundamentali ta' Zamit sabiex ikun hemm smigħ xieraq fi żmien raġonevoli. Dan il-każ ta' tixħim imur lura għall-2012 fejn fih l-eks Kummissarju Ewropew John Danley allegatament kien involut bil-prosekuzzjoni tal-lega li Zamit kien involut ukoll. Il-każ kien żviluppa wara li bdiet investigazzjoni mill-Uffiċċju Ewropew ta' kontra l-frodi l-OLAF dwar l-iskandlu tat-tabak snus. Dak iż-żmien John Danley kien Kummissarju Ewropew responsabbli mis-saħħa.